wishing the well. Don't ask me, I'll never tell. I look to you as it fell, and now you're in my way. I trade my soul for a wish, pennies and dimes for a kiss. I wasn't looking for this, but now you're in my way. Your stare was holding, ripped jeans, skin was showing. Hot night wind was blowing. Where you think you're going, baby? Hey, I just met you. Fil-program tal-lum serna nagħmlu żjara fit-tempji tal-ġgantija li jinsabu fuq waħda mill-għoljiet fil-gżira t'Għawdex. Propjament dawn it-tempji jinsabu fix-xara. Bħala bini l-ġgantija huwa bini importanti ħafna sempliċi raġuni li huwa l-eqdem bini li bena l-bniedem fuq wiċċ id-dinja. It-tempji tal-ġgantija kull min jiġi ħares lejhom isaħruh bil-kobor tagħhom. Illum serna tudaqqatajn lil dawn it-tempji u naraw ftit l-affarijiet interessanti li ħarġu minn dawn it-tempji waqt l-iskavi li saru fihom fil-passat. Wieħed iħares lejn it-tempji f'pajjiżna jinnota li daw fihom diversi fażijiet differenti. Il-ġgantija jappartjeni l-ewwel fażi tat-tempji ta' Malta. Il-ġebel u l-mod kif inhu mibni dan it-tempju jurik li huwa xi ħaġa arkaika ħafna iktar mit-tempji l-oħrajn li nsibu f'Malta bħal pereżempju Ħaġar Qin. Hawnhekk il-ġebel huwa fl-istat naturali tiegħu, fil-waqt li f'tempji oħrajn il-ġebel ikun maħdum. Biżmien daħlu elementi maħdumin fil-ġgantija wkoll, però juri kollox li l-bidu tal-ġgantija kien propju meta l-ġebel kien għadu jinstab fil-istat naturali tiegħu u jitpoġġa fuq xulxin biex jagħmel binja bħal din. Kemm minn żmien għal żmien jidher li saru ċertu skavi fit-tempji tal-ġgantija, però jidher ċar li dawn it-tempji dejjem kienu skoperti waqt ma kienu mottijin. Fil-fatt l-eqdem evidenza li għandna għal dawn it-tempji kienet dik ta' Jean Howell fl-1787. Dan il-vjaġġatur kien ġie jżur il-Gżejjer Maltin u kien għamel żewġ litografiji tal-ġgantija. Minn dawn il-litografiji nistgħu nifhmu kif kien jidher it-tempju f'dak iż-żmien fi żmien il-Gran Mastru Derwan. Mażmin kien hemm iktar viżitaturi li ġew iżuru l-ġgantija u ħallew tpinġijiet tiegħu fosthom Mazzari u anka von Brockdorf li ħalla ħafna tpinġijiet kemm tal-ġgantija u anka ta' postijiet oħrajn fix-xara bħal ċirku tax-xara u t-tempju ta' Santa Verna. Barra minn hekk nafu li Otto Bayer li kien uffiċjal inkarigat mill-gżira t'Għawdex fi żmien l-Ingliżi kien għamel diversi skavi fil-ġgantija.
Sfortunatament, m'għandniex notamenti tal-iskavi li għamel bajer hawnhekk, però mill-fdalijiet li sab nistgħu ngħidu li l-ġgantija kien għadu fi stat tajjeb ħafna biex minnu nieħdu ħafna informazzjoni kif fil-fatt ħadna. Fl-1933 it-tempji tal-ġgantija ġew espropjati mill-gvern u għalhekk daħlu jiffurmaw parti mill-patrimonju nazzjonali. Tliet snin wara l-kaptan Charles Hammid beda jagħmel skavi f'dawn il-post li kienu b'mod xjentifiku u għalhekk dit ħirġa' ħafna informazzjoni li tatna dawl fuq l-istorja ta' dawn it-tempji. Mill-affarijiet li sabu lilhom il-ġurnata jinsabu fil-Mużew tal-Arkeoloġija ġewwa ċ-Ċittadella fil-Belt Victoria. Ittieħdu wkoll xi ġebel li fuqhom kien hemm diżinji u anke skultura, fosthom ġebla interessanti ħafna li fuqha naraw skultura ta' seħħ. Jiżur it-tempji tal-ġgantija żgur li jibqa' imsaħħar bil-kobor ta' dawn it-tempji. Meta bniedem iħares lejn il-kobor ta' dan il-ġebel u tikkalkula ftit kif irnexxielhom in-nies li bnew dawn it-tempji jaqtaw dan il-ġebel, jirfinawh, iġorruh u jtellawh f'postu, hija waħda mill-misteri l-kbar u l-meravilji ta' dan il-post. Barra minn hekk jekk bniedem iħares sewwa jinnota li l-qoxra ta' barra tat-tempju hija magħmula minn ġebla b'saħħitha. Ġebla tal-qawwi. Fil-waqt li l-parti interna hija magħmula minn ġebla tal-franka biex tkun tista' tiġi ddekorata u skulturata aħjar. Mhux ta' bxejn dan il-post jissejjaħ ġgantija. Missirijietna fil-passat tant kienu mistaġba b'dan il-bini li kienu jaħsbu li ma setax ikun ħadd li fil-ġganti li bnew dawn il-ġebel kbar u tellawhom posthom. Heritage Malta fil-viżjoni li għandha għal dawn is-snin li ġejjin qiegħda tiffoka fuq tliet aspetti prinċipali li huma l-konservazzjoni, l-aċċessibilità u l-edukazzjoni. Fil-fatt fil-proġetti li għandha għaddejjin ġewwa t-tempi tal-ġigantija qed jiġu indirizzati dawn it-tliet aspetti. Meta qegħdin nitkellmu fuq aċċessibilità qegħdin ngħidu mhux biss l-aċċessibilità fiżika iżda wkoll dik intellettwali, jiġifieri. Ġifiri li nagħtu iktar aċċess għall-informazzjoni. Fil-fatt, proġett li għadu kemm ġie konkluż dal-aħħar huwa dak tal-passaġġi li ġew impoġġija ġewwa ż-żewġ tempji. Dawn il-passaġġi qegħdin jipproteġu l-art, ġifiri għandek l-aspett ta' konservazzjoni kif ukoll qed iżidu l-aċċess fiżiku fis-sit innifsu. Proġett ieħor li għandha Heritage Malta li huwa ffinanzjat mill-Fondi Ewropej ser ikun qed itejjeb l-esperjenza tal-viżitatur ġewwa l-ġigantija u għalhekk permezz ta' ċentru ta' interpretazzjoni ser tkun imtejba anke l-informazzjoni, il-mod kif tiġi preżentata din l-informazzjoni permezz ta' teknoloġija moderna u anke ma ninsewx l-aspett edukattiv. L-aħħar mhux l-inqas l-aspett ta' konservazzjoni li fl-istess proġett ta' finanzjat mill-Fondi Ewropej qed isir studju xjentifiku tal-istruttura tal-monument innifsu biex wieħed jesplora possibiltajiet aħjar biex jagħti support lill-istruttura. Kif nafu bħalissa għandna l-scaffolding li qed jipproteġi xi partijiet mit-tempju u qegħdin naraw x'inhu huma l-aħjar modi biex forsi nittamaw li jkun jista' jitneħħa dal-scaffolding u anke inkomplu nipproteġu u nikkonsolidaw l-istruttura nifisha.